Wara ftit iktar minn sentejn minn meta spiċċa minn membru tal-kabinett u membru parlamentari, it-tlieta filgħaxija mistenni jagħmel l-ewwel dehra pubblika tiegħu l-eks Ministru Austin Gatt. Dan għax imissu jixed fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li qed jistħarreġ ix-xiri taż-żejt mill-Ene Malta. Bħala Ministru, Austin Gatt kien responsabbli minn din il-korporazzjoni bejn l-2008 u l-2010 u rapport tal-Awditur Ġenerali dwar is-suġġett jimmarka diversi nuqqasijiet fi żmien li kien politikament responsabbli hu. Fosthom jissemma l-mod xejn trasparenti kif kienu jsiru l-affarijiet fejn lanqas kienu jinżammu minuti tal-laqgħat li fihom kienu jittieħdu deċiżjonijiet dwar xiri ta' żejt li jlaħħaq il-miljuni euro. Kien fi żmien li Austin Gatt kien politikament responsabbli mill-Ene Malta li seħħew ukoll episodji mill-iskandlu taż-żejt u li dwaru hemm diversi persuni l-qorti. Fosthom kuġinuh Tancred Tabone li hu stess kien għażlu bħala chairman tal-Ene Malta. Tul is-seduti fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi fl-aħħar sentejn isem Austin Gatt telgħu wkoll l-aktar minn darba. Fost oħrajn meta kienet jixed George Farrugia fejn sar magħruf li kienet saret donazzjoni għal kampanji elettorali ta' Gatt mill-istess Farrugia, il-bniedem li ngħata l-proklama brabta mal-iskandlu taż-żejt. Kull darba li ġara dan, id-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenekadami kien pront jintervjeni biex jaqbes għal sieħbu Austin Gatt. Dwar is-suġġett ġieli ppruvaw jistaqsu wkoll il-ġurnalisti, iżda Gatt kien qal li mhux interessat fir-rapport tal-Awditur Ġenerali u li l-kumment ġenerali tiegħu kien biss li llum huwa ċittadin privat. Għalhekk dik ta' nhar it-tlieta hija l-ewwel okkażjoni biex l-eks Ministru jwieġeb mistoqsijiet importanti li tqajmu tul l-aħħar sentejn. Għalkemm Gatt ma kontestax l-aħħar elezzjoni ġenerali, jitfid ma' Simon Busuttil mexxa l-kampanja elettorali tal-istess partit.